Illum xtaqt nibda ktieb u se nipprova naqra parti sostanzjali minnu u l-ktieb jismu Tħaħen tal-gwerra ta' Lawrence Mizzi. Tħajjart naqra dan il-ktieb minħabba li din is-sena qegħdin niċċelebraw il-75 sena mill-tmien tmiem il-tieni gwerra dinjija. U minħabba li hemm jista' jkun li għadha petadi jew anki da' żmien hemm xi xjuħ jgħidulhom anzjani li jitħajru jisimgħu jew jaqraw dan il-ktieb ta' Lawrence Mizzi, tħajjart li nibda naqraħ. Dana il-ktieb huwa miktub mill-lenti ta' tifel, imma għaliex Lawrence Mizzi meta bdiet il-gwerra kien għadu tifel ta' xi 6-7 snin, 8 snin meta bdiet il-gwerra u waslet f'Malta. U se nibda mill-ewwel kapitlu li jismu l-ajru jissaħħab. Fwieħed mill-ewwel sibtijiet ta' dħul is-sajf tal-1939 qatt ta' subien bejn 8 u 12 sena inġabru fuq it-taraġġ tal-oratorju tal-Kurċifiss, wieħed miż-żewġ knejjeż żgħar li hemm ma' ġenb il-Knisja Parrokjali ta' San Lawrence fil-Birgu. Dawn is-subien iltaqgħu hemm biex lill-ġeneral fil-virgoletti li kienu għadhom kemm ħatru minn fosthom jistqarrulu l-lealtà tagħhom u fl-istess ħin jagħtuh xi rigali. Ħadd ma mar bidu fidu minn taħ domna, ieħor taħ miżien żgħir tal-lob, wieħed taħ brazzoletta rħisa li kienet tommu jew toħtu, ieħor ġab nofstu żana buttuni tar-ram blankra fuqhom li kienu inqataw minn fuq uniformi ta' xi baħri. U l-ġeneral, bil-virgoletti, kellu jilbisom dak il-ħin stess billi itaqqa bil-qmis li kellu fuqu. Il-ġeneral kont jien, u xi wħud mir-rigali għadhom għandi sal-lum. Nistqar li għad nisa issa ma nafx għala kienu għażlu lili biex jixħtu fuq dan il-ġieħ, jista' jkun għaliex kont liżar jew liqsar fost sħabi. Dan ma dan ukollu mhuwiex importanti għall-ġrajja tagħna. Li hu importanti u li t-tfal li dejjem jimitaw l-gbar fil-lob u fl-imġiba tagħhom, fis-sajf ta' dik is-sena ma kinux qed jilagħbu ħarba jew il-ballun, iżda kienu medija fil-lob tal-gwerra. Li kilħab tal-ġurnali kienu mimlija ħbarijiet fuq Hitler u n-Nazi, Mussolini u l-Ewropa. Jien ftit li xejn kont nifhem x'kien għaddej minn fuq id-dinja f'dawk iż-żminijiet koroħ, iżda stajt nobsor għalkemm kelli biss 8 snin li l-qagħda xejn ma kienet sabiħa. Kieku għalfejn it-talb ma jaqta xejn fil-knejjes u l-pellegrinaġġi biex bijat qaddisa. Kieku għalfejn tawna l-maskri tal-gass minn fuq ir-redifjuxin kienu jalmuna x'għandna nagħmlu f'każ li jinxteħet il-gass. Iżda minn kejja sħab iswed li kien qiegħed jinġema, laxqa tagħna tfal kienet li noqogħdu nilagħbu bl-aktar ħaġa serja u tal-biża. U x'kien hemm aktar tal-biża f'dawk is-snin tal-1939 u 1940 mill-gass. Kull wieħed minna riet joħroġ 6 ħabbiet li kienet bejn wieħed u ieħor tiswa daqs euroċentesmu tal-lum. U jixtri borza tal-karti. Imbagħad għamilna żewġ taqbiet biex inkunu nistgħu naraw minnhom u daħħalna l-borża f'rasna. Wara, kull wieħed minna mar fuq is-sur, ġabar kemm sab trab u tlaqna bih fil-pjazza ta' San Lawrence. U waqt li niġru bdejna ingaraw it-trab fuq xulxin u wkoll fuq il-pajżana. Jiġifieri n-nies li dak il-ħin insertaw għaddejjin minn hemm. It-trab naturalment kien jirrappreżenta l-gass irridi li dwaru konna ilna tant nisimgħu. Infatti ġol l-istess pjazza ftit qabel kienet saret prova meta jekk għandi amment in-nies kollha kienu ordnati jibqgħu ġewwa waqt li fil-pjazza għaddew xi karozzi u xeħtu xi ħaġa li kienet tixbaħ il-gass. Aħna bħall-oħrajn bqajna fil-gallerija naraw l-ispettaklu. L-attakk li għamilna aħna
madana kollu ma damx ma spiċċa għax in-nies li kien hemm daru għalina u għalhekk il-ħbit tagħna kellu jieqaf ħesrem. Logħba oħra li aħna tfal konna nieħdu pjaċir nilagħbu kienet li norqdu taħt il-mejda tal-pranzu. In-nies kienu mħeġġa jagħmlu saqqijiet fuq l-imwejjed b'saħħithom ħalli jkunu jistgħu jilqgħu l-ġebel tas-soqfa u l-ħitan f'każ li dawn jiġġarfu bi ħbit mill-ajru. Għalina din kienet ċalata oħra u tistgħu taħsbu xors konna nagħmlu jiena u ħuti. Ħafna drabi konna nispiċċaw b'daqtejn qabel nagħlqu għajnejna. Mbagħad ħallina noħolmu bil-ħruxija tal-Ġermaniżi. Iżda minkejja li aħna tfal konna nieħdu kollox blob, il-gwerra kienet riesqa b'passi maġla ta' ġgant. Bdew isiru l-blackouts, jiġifieri f'ċertu ħin kulħadd kellu jitfi d-dwal kollha jew għall-inqas jinbarra kullimkien biex lanqas li ċken xaq ta' dawl ma joħroġ barra. Naturalment, din għalina kienet logħba oħra. Iżda meta wieħed mill-irġiel li kien maħtur biex jassess kien iħabbat il-bieb bħal ma ħabbat lilna u bleħen liżjet imqit iġelek titfi d-dawl jekk ma tridx tiġi filgħali, allura id-daħqa kienet tmut minn fuq xoftejna u ħarsa mħawda tidher f'għajnejna innoċenti. Għalkemm il-kelma gwerra kienet fuq fhom kulħadd, ma nafx in-nies kienu x'jifhmu sewwa sew xi tfisser. Jiena l-inqas kon naħseb li l-gwerra kienet tikkonsisti fil-li jitħlu l-bastimenti tal-għadu fil-port il-kbir, jippuntaw il-kanuni tagħhom fuq is-swar li jdawru l-ibliet u jibdew jisparaw bl-aħnina fuq id-djar. L-ajruplan lanqas biss kien jgħaddili minn moħħi. Tassew li l-ajruplani kienu ħaġa rari dak iż-żmien, u meta kien jidher wieħed niftakarna kulħadd iħares il fuq biex jaraħ, bħalma konna nagħmlu llum kieku kellna naraw plattina t-tir. Ġifieri flying saucer. Minkejja li l-gwerra ma konniex nafu xi tfisser, it-tħejjijiet għaliha ma naqsux, ukoll jekk dawn it-tħejjijiet wara sinna nafu li kienu ftit wisq għallin għala. Il-familji kienu mitluba jmorru fl-iskejjel tal-gvern ħalli jippruvaw il-maskri tal-gass. Maskri kien hemm ta' diversi daqsijiet, saħansitra kien hemm maskri għat-trabi. Aħna tfal din tal-maskri ħadniha biż-żufjett ukoll. Imma xjuħ li minħabba s-snin ħafna minnhom diġà kienu jaħsbuha bitqila biex jieħdu n-nifs normali, imsieken kienu iġibulek ħasra b'dik il-monstrożità mawiċċhom. X'kellhom jaraw fitru f'ħajjithom. Waqt li l-awtoritajiet kienu qegħdin iħejju wkoll jekk tartu ħażin għax il-gass ma ġie qatt u l-bombi ġew bl-eluf tat-tunnellati u ma kellna xejn għall-bidu biex iħarsilna rasna minnhom, in-nisa tad-djar ma baqgħux lura. Dawn dew jixtu l-affarijiet tal-ikel bir-radam u kulħadd ħallih irekken u jgeddes għal meta jiskarsaw. Zokkor fl-investi, sapun, sulfarini u ħalib tal-bot maqut fil-kaxxi. Ma nafx kien jiġri kieku dik il-ħabta kien hemm mal-bejħ lat ma jaqta xejn ta' pakketti u lanet li hawn illum. Is-saħna l-oħra kienet għall-kiri f'xi raħal ta' xi mezzanin jew terran. Dik il-ħabta li jkollok post f'raħal kien ifisser li moħħok mistrieħ għal bqija tal-gwerra, speċi ta' ħallija tfaqqa, l-aqwa li jiena għandi fejn indabba rasi. Aħna, niftakar, konna krejna post ħal-qormi, u jiena u nikteb qed inħoss leċitament u l-feħ li ħassejt meta mort ma' tziti, kien il-ħadd wara nofsinhar, biex narawh. Jekk biex niġu hawn trid tinqa' l-gwerra, ħsibt bejni u bejn ruħi, iġri tfaqqa. Iżda dan il-post ma damx fidejna, għax milli jidher waslu fostna xi żewġ aħbarijiet mhux korroħ sa barra. U ommi u missieri li konna noqogħdu magħhom ħassew li ma kienx hemm għalfejn jibqgħu iħallsu żewġ kirijiet u għalhekk il-post ħall-qormi telquh. Ħaġa li ġelitni nobot il-paċi b'qalbi kollha. Hekk kienu n-nies dak iż-żmien
f'waqt wieħed jaħkimhom biża' kbir ta' dak li se jiġri biex imbagħad jaqrawx qal it-tali politiku illum naf li x'aktarx kien ikun it-twajjeb Chamberlain u moħħhom jistrieħ għal darb'oħra li dawn tal-gwerra huma kollha qlajiet li kien jaqlaħħhom minn kellu xi tir f'rasu. Min kien jemmen hekk ma baqalu l-ebda dubju meta t-2 l-10 ta' Ġunju 1940 id-dittatur Taljan Benito Mussolini ħabbar li kien ingħaqad mal-Ġermanja u għalhekk daħal fi gwerra kontra l-Ingilterra. Għadni niftakar jimmort il-pjazza tal-Birgu għal ħabta ta' xi 6 jew is-7 ta' filgħaxija u l-maħt ħafna nies miġbura jisimgħu l-aħbarijiet. Meta spinċat ix-xandira smajt in-nies jgħidu l-Italja daħlet fil-gwerra. Issa dħalna fil-gwerra aħna wkoll. Din għalija u għatfall l-oħra ma kienet tfisser xejn jew kważi xejn. Iżda ma domniex ma tallimna xi ġifieri pajjiżek jidħol fil-gwerra.